Il-General Workers Union mhux se taċċetta l-ebda tibdil fil-mekkaniżmu tal-kola. Stqarrija li tasal 24 siegħa wara li l-Malta Chamber tkellmet dwar il-korrezzjoni għall-għoli tal-ħajja u kif u meta din għandha tingħata. Il-kola għandha tingħata iva u għandha tingħata sħiħa lil min ma ħa l-ebda żieda matul is-sena. Għandha tingħata b'mod parzjali lil min iż-żieda li ħa hija inqas minn kemm għandha tkun il-kola, imma minn ħażidiet li tiġa huma ħafna iktar anki mill-kola huwa tiġa kopert għaż-żieda li kien hemm fl-għoli tal-ħajja. Il-President tal-Malta Chamber Marisa Xwiereb qalet li b'dan il-mod ikun qed jitnaqqas l-effett inflazzjonarju akbar li jkun hemm jekk iżdiedu l-pagi ta' kulħadd bl-istess mod. Il-General Workers Union fl-istqarrija tagħha qalet li l-ftehim tal-kola kien maqbul bejn l-imsieħba soċjali kollha 32 sena ilu u li jekk dan jinbidel kif qed jiġi propost minn min iħaddem ikun qed isir ksur tal-liġi. Il-Union komplet tgħid li dan il-mekkaniżmu maqbul għen biex stabbilizza relazzjonijiet industrijali filwaqt li sostniet li jekk immorru lura se jinħoloq inkwiet industrijali ma' kullimkien. Id-diskussjonijiet biex isir tibdil fil-mekkaniżmu tal-kola ilhom għaddejjin snin bil-Ministru Clyde Caruana fl-aħħar budget iwiet mekkaniżmu ieħor li kellu l-ħsieb li jiskatta meta jkun hemm żieda qawwija fil-prezzijiet. Propju għalhekk fil-ġranet li ġejjin ser niltaqa' mal-stakeholders f'dan il-qasam biex nibdew niddiskutu mekkaniżmu ġdid li jaħdem indipendentament mill-kola f'ċirkostanzi fejn l-inflazzjoni titlaq il fuq sew. Mhux magħruf jekk dan il-mekkaniżmu ġdid ġiex diskuss mal-imsieħba soċjali fl-aħħar 10 xhur u jekk iva kif se jaħdem u min se jkun qed jibbenefika minnu.